Bonġu kulħadd, grazzi tal-li ġejtu għal din il-press briefing biex nabdejtjawkom dwar is-sitwazzjoni tal-każijiet li qegħdin aħna ikollna li huma pożittivi. Tajb ngħidilkom li barra il-każ li aħna ikkonfermajnilkom tard filgħaxija l-bieraħ matul il-lejl kellna 5 każi oħra li huma pożittivi u bekk aħna għandna 18 il-każ li huwa pożittiv. Tajjeb ngħidu li dawn il-każijiet kollha, 18 il-każ huma kollha każijiet li huma importati u l-ebda wieħed minn dawn il-każijiet ma kellu trasmissjoni li hija lokali. Antikom naqra informazzjoni dwar kull każ bħalma konna qegħdin nagħmlu. Il-każ li rrapportajna l-bieraħ kienet tfajla ta' 19-il sena li hija studenta l-Università. Din marret Brussels mill-4 sa 8 ta' Marzu u fil-11 ta' Marzu meta kienet ġiet lura bew is-sintomi ta' sola, deni, però is-sitwazzjoni u l-istat tas-saħħa tagħha huwa tajjeb ħafna. Palmettilkom din hija studenta l-Università u mill-informazzjoni li għandna hija li hi marret lecture waħda waqt li kellha s-sintomi u għalhekk il-bieraħ stess filgħaxija bdejna aħna nikkomunikaw biex insibu min setgħu kienu dawk l-istudenti li kienu magħha u bekk nkun nistgħu nagħmlu risk assessment kemm vera dawk l-istudenti kellhom kuntatt magħha u fejn ikun hemm bżonn ukoll nagħmlu kwarantina u naraw jekk għandhomx sintomi wkoll. Din it-tfajla għandha familja tgħix magħha d-dar, il-ġenituri u tfajla oħra li hija oħta. Dawn huma m'għandhom l-ebda sintomi, il-komplement tal-familja u diġà qegħdin f'kwarantina. Każ ieħor li rriżulta pożittiv matul dan il-lejl kien persuna li jgħixha Malta ta' nazzjonalità Russa u kien ilu ftit ir-Russja u ġie lura fl-4 ta' Marzu għaw Malta u beda bis-sintomi f'dan il-każ bħalma dejjem informajtkom nibdew nġibu l-informazzjoni mill-ewwel dwar il-flight ħalli naraw dawk ir-rows li kienu qrib tal-persuna ħalli aħna nkun nistgħu ninformawhom ngħidulhom joqogħdu kwarantina u jekk ikollhom sintomi kellmuna ħalli aħna nagħmlu t-testijiet li huma meħtieġa. Każ ieħor huwa ta' raġel Malti li dan mar Barcellona, Spanja, fis-6 ta' Marzu u ġilura fid-9 ta' Marzu. Hawnhekk għandna każ fejn il-persuna sema mill-gwidi li kien hemm fejn persuni li jkunu ġew minn pajjiżi m'għandhomx imorru għax-xogħol imma joqogħdu f'kwarantina. Proprju dan huwa eżempju tajjeb ħafna għaliex il-persuna li kien ġie fid-9 ta' Marzu għaw Malta meta ħarġet travel ban u anka il-quarantine obligations propju fil-11 ta' Marzu u ma mar xogħol. U dan kien ta' effettività ħafna għaliex propju fit-13 ta' Marzu bdew ħirġin is-sintomi. Allura ħana hawnhekk għandna każ fejn dik il-kwarantina mandatorja li għamilna aħna għal nies li ġejjin minn Spanja fost pajjiżi oħrajn fil-fatt kellha l-effett tagħha għaliex kieku kell dal-persuna mara x-xogħol seta' hemmhekk espona lil ħaddieħor. Kellna wkoll żewġ każijiet l-oħra kienu koppja li jgħixu flimkien. Persuna minnhom hija minn Hong Kong u persuna minnhom hija mill-Italja li dawn flimkien marru Madrid, Spanja, mis-7 ta' Marzu sa l-10 ta' Marzu u l-għada fil-11 ta' Marzu bdew iħossu kellhom is-sola u ġieħ mal-ġisem. Aħna mill-informazzjoni li għandna sissa hija li dawn jaħdmu ma' kumpanija privata, però għadna qegħdin nagħmlu komunika ma' din il-koppja ħalli naraw eżatt l-istorja x'kienet u kemm seta' kien hemm espożizzjoni waqt il-post tax-xogħol. Ġifier bekk bħalma qedtilkom aħna issa għandna 18 il-każ li huwa pożittiv. Dan kien kollu sforz li aħna saħħaħna aktar is-sorveljanza tagħna, qegħdin nagħmlu ħafna iktar testijiet. Infatti aħna għamilna 641 test fuq nies li kellhom is-sintomi u sifru barra.
Jekk naħdmu għadin percentage ta' swabbing skont il-popolazzjoni tagħna hija waħda mill-iktar għoljin fost il-pajjiżi tal-Ewropa li qegħdin nagħmlu swabbing. Għaliex dan qed nagħmluh kollu biex aħna la issa qatt għandna sissa il-każijiet kollha li huma importanti li aħna l-każijiet li jkollna naqbduhom mill-ewwel ħalli aħna nkun nistgħu niżolawhom nagħmluhom il-contact tracing u nibqgħu nsegwu s-sitwazzjoni. Ħalli jekk hemm jista' jkun inkun nistgħu intawlu żmien minn meta jibda jkollna din it-trasmissjoni lokali li ħafna pajjiżi diġà qegħdin jarawha. Barra minn hekk qegħdin inkomplu wkoll bis-sorveljanza f'Mater Dei tagħna fejn nies li qegħdin jitlu f'Mater Dei b'sintomi respiratorji xorta qegħdin nagħmluhom l-swabbing u sa issa għamilna 591 swab li dawn kollha ħarġu negattivi. Ġifi sa issa mill-indikazzjonijiet li għandna hija li l-każijiet kollha li qed ikollna pożittivi huma kollha dawk in-nies li sifru barra u bħalma qegħdin taraw ix-xejra ta' dak li qed jiġri fl-epidemioloġija fejn il-maġġor parti tal-każijiet tagħna huma ġejjin pajjiżi fejn hemm numru ta' każijiet qawwija u kien għalhekk li aħna konna elenkajna dawk il-pajjiżi propju minn fejn aħna wkoll waqqafna l-flights biex aħna komplu nipproteġu il-popolazzjoni Maltija. As of today, do you still think there's no need for a complete lockdown? Bħalissa m'għandna l-ebda evidenza li għandna trasmissjoni lokali u għalhekk li aħna qegħdin inkomplu nsaħħu din is-sorveljanza mhux biss fuq nies li ġejjin minn barra, però anke dak is-sorveljanza li semmejt li qed nagħmlu Mater Dei ħalli aħna kif ikollna mbagħad evidenza li jkollna iktar trasmissjoni lokali aħna dejjem pass qegħdin nimxu u nassessjaw is-sitwazzjoni mhux kuljum imma kull ħin u kull mument biex aħna naraw x'inhuma l-aħjar miżuri li nistgħu ndaħlu fil-pajjiż biex inkomplu nikkontrollaw dis-sitwazzjoni. So, Professor Gauci, I have 3 questions. First one is, was the 13th case who traveled to Brussels on the same flight with the man who also tested positive and came from Brussels? Nela, Iva, aħna dan nużaw l-epidemic intelligence tagħna fejn aħna mhux naraw każ individwali imma tibda tħares lejn ix-xejra kollha tal-każijiet kollha. U mill-ewwel indunajna li aħna kellna din il-persuna li ġiet minn Brussels kienet fuq l-istess flight mal-ieħor. Però ftakar li aħna konna diġà bdejna l-contact tracing minn meta kellna l-ewwel każ. U konna diġà bdejna nsibu anke xi nies li kellhom xi ftit sintomi wkoll minn dawk li kienu diġà fuq l-istess flight, però għamilnielhom it-testijiet, propju 3 minnhom li kienu fuq l-istess flight għamilnielhom it-testijiet u dawk ħarġu negattivi. Aħna rajna wkoll fejn kienu qegħdin ir-rows dawn iż-żewġ il-każijiet pożittivi li kellna ġifi wieħed li konna rrapportajna aktar kmieni u l-wieħed li ġie konfermat il-bieraħ. Dawn kienu qegħdin situated il-bot minn xulxin, ġifi ma kienx hemm 2 rows bejniethom, kien iktar ir-rows. Allura kollox jindika li ma kienx hemm trasmissjoni fuq l-ajruplan imma kien hemm trasmissjoni propju minn Brussels fejn aħna nafu li hemm ħafna każijiet li qegħdin jiġu trasmessi minn persuna l-oħra. The BBC published a report saying that they have the number of people who had the virus, recovered, but then the virus came out again. Okay. Can you tell me about the situation and is there the possibility of the virus coming again once you recovered? Sissa bħalma taf din hija sitwazzjoni li milux ħafna magħna dan il-virus, allura dejjem qegħdin nitalmu. L-indikazzjonijiet u anke skont l-aqda dinija tas-saħħa tgħid li inti jkollok recovery meta inti jkollok żewġ testijiet li huma negattivi li jkunu 24 hours apart. Però aħna qegħdin inkomplu nistennew ukoll is-sitwazzjoni. Infatti l-każ li aħna kellna recovered li ġie rrapportat propju l-bieraħ, avolja aħna għandna 2 negative samples li huma 24 hours apart sorta żammejna l-persuna sa issa f'kwarantina ħalli hekk inkunu nistgħu nassiguraw li ma jkunx hemm trasmissjoni. U qegħdin inkomplu wkoll insegwu l-parili tal-aqda dinija tas-saħħa meta hu l-aħjar li l-persuna noħorġu minn kwarantina. And my final question is, ma'am have called for an immediate preemptive lockdown. What is your opinion about what they have said? Palma spiegajt li kollega tiegħek aħna qegħdin insegwu s-sitwazzjoni dejjem wieħed wara l-oħra x'inhu jiġri Malta, x'inhu jiġri barra biex aħna nagħmlu l-aħjar miżuri li jgħoddu fil-ċirkostanzi. Mill-aspett ta' statistika jekk għandekx kemm hemm persuni li huma taħt kwarantina mandatorja f'dan l-istadju kemm saru spot checks. U viżavi li issa tlajna 18 każ. Il-pressjoni fuq is-sistema tas-saħħa ta' Mater Dei
kif inhi mill-aspett ta' sodod f'dan l-istadju l-ispar buffa se jintuża fis-żmien li ġej u jekk hux konsidraw li missa quddiem il-każin tagħhom l-ispar buffa biex ma jkunx hemm pressjoni żejda anke peace of mind tal-ħaddiema li jaħdmu fl-isptar moderni. Mill-bieraħ bdew il-rondi bejn propri spetturi tas-saħħa, ġifieri Environmental Health Inspectors flimkien mal-Pulizija li kienu qegħdin iduru dawk in-nies li aħna kellna informazzjoni tagħhom permezz tal-passenger locator forms li jkunu ntlew u kienu qegħdin iduru at random, tajjeb, u l-informazzjoni għadda dieħla kemm huma għamlu propju l-bieraħ u anke li bdew dalgħodu u anke jekk kienx hemm xi kontrevenzjonijiet. Dwar l-isptar Mater Dei u fejn qegħdin jidħlu dawn il-każijiet bħalma informajnikom, aħna bdejna ndaħlu kull każ li jkollna propju fl-Infectious Diseases Unit f'Mater Dei. Però aħna qegħdin naraw u nevalwaw is-sitwazzjoni ħalli naraw fejn huwa l-aħjar li jidħlu skont dejjem tara x'inhi il-clinical condition tal-pazjent. Aħna qegħdin nagħtu priorità li jidħlu dawk in-nies fl-Infectious Disease Unit, dawk in-nies li jista' jkollhom pereżempju underlying conditions bħal pereżempju asma, mart tal-qalb, etc. Però sa issa dawn il-każijiet li kellna kollha kienu mild cases daħħalnihom għaliex kien hemm il-wisa u ma kellniex nies oħrajn li kellhom dawn il-comorbidities. Però nfakkar li aħna għandna wkoll faċilità oħra ta' 12 sodda li hemmhekk aħna nkun nistgħu mmexxu bejn faċilità u oħra skont il-bżonnijiet u l-iktar nibbażawha fuq il-sitwazzjoni klinika tal-persuna. Il-proporzjonalità tal-persuni li għandna tal-każijiet li għandna s'issa tinkwetak meta mqabbla ma' popolazzjoni ikbar minna 18 każ. Iva, inti għandna 18 każ, però ftakar daw 18 każ ġew propju għaliex aħna konna qegħdin nagħmlu sorveljanza qawwija. Literalment aħna konna qegħdin infittxu il-każijiet. U issa rridu niftakru li jekk aħna ħanibqgħu nfittxu l-każijiet ta' trasmissjoni l ġejjin minn barra peress li issa hemm propju il-flights dejjem qegħdin jonqsu speċjalment minn fejn inti kellek trasmissjoni qawwija allura il-każijiet li aħna nkunu qegħdin nistennew li jkollna minn barra il-probabilità mbagħad bil-mod il-mod jibdew jonqsu. Professur, mill-bira ħallum, kien hemm il-każijiet li smajna fil-jiem li għaddew li saru testijiet li beda jonqos is-sintomi u forsi fiequ. Mela, il-każijiet kollha li għandna bħalissa huma kollha fi stat kliniku tajjeb u aħna mbagħad ikollna sitwazzjoni meta inti għaddu ċertu ġranet fejn il-kliniċi tuna parri li issa wasal iż-żmien biex nagħmluhom nerġgħu it-testijiet. Infatti kellna xi ħadd li ttestjajnieh u reġa' ħareġ pożittiv, allura hemmhekk tgħid issa għadu mhux iż-żmien ikun rridu nistennew ftit ieħor sakemm aħna nerġgħu nagħmlu t-test biex niċċekkjaw jekk hux ħajħroġ negattiv, allura hemmhekk imbagħad tiddikjara r-recovery. Prof. Skawċi, l-Assoċjazzjoni Medika Maltija kienet qalet mill-bidunet sabiex jieqfu t-titjiriet mill-pajjiżi affettwati, però same question ma naħsibx għaliex intom qegħdin tgħidu dawn ma każijiet kollha importati u li m'għandniex trasmessi każijiet trasmessi lokali. Ġifieri kieku l-awtoritajiet semgħu mill-Assoċjazzjoni Medika Maltija lanqas il-każijiet importati. Probabbli ma kien ikollna, x'tikkummenta dwar dan? Aħna qegħdin nimxu skont il-miżuri li qegħdin nieħdu kollox proporzjonat, tajjeb, u bħalma qed tara aħna qegħdin ikollna sitwazzjoni fejn aħna qegħdin nagħmlu dan is-surveillance li huwa qawwi ħalli aħna nkun nistgħu naqbduhom. U meta inti taqbad il-każijiet li huma kmieni u inti taqbad min huma l-kontatti tagħhom u inti taqbad il-kontatti qabel ma huma jagħmlu trasmissjoni hemmhekk tkun bdejt tikkontrolla s-sitwazzjoni. Però ħadd ma jgħid li l-awtoritajiet tas-saħħa mhux qegħdin jagħmlu xogħolhom sew jew kif suppost, però kieku l-mamina ta' twiden aktar kmin, probabli qasdaw 18 każ importat ma kien ikollna. Din sa mistoqsija li ħadd ma jwieġeb. Mela bħal meta dejjem nagħmlu l-sitwazzjoni u l-miżuri skont is-sitwazzjoni li inti tkun qed tavalwa dak il-ħin. Professur, is-każijiet li ħabartilna dal-għodu, tlieta minnhom nofshom pratikament ġejjin minn pajjiżi illi s'issa m'hemmx dak li jsejjaħ it-travel ban li hemm il-vjaġġi għadhom għaddejjin. Fil-bidu kellna l-kwarantina volontarja u mbagħad qlibni għall-kwarantina mandatorja. Jista' jidħol taħseb li wasal il-żmien biex jidħol it-travel ban għal kull pajjiż għax fis-sens qed ngħidu lill-poplu biex ikun iktar responsabbli, però ovvjament fuq bażi volontarja qiegħda.
Aħna li għamilna mill-bira hija li għamilna il-quarantine tajjeb għal kull min ġej minn barra minn Malta. Ġifieri dik hija miżura li hija qawwija ħafna. Hija kwarantina mandatorja li inti għandek il-persuni li ma jistgħux joħorġu allura hemmhekk inti qed tnaqqas ir-riskju lejn persuni. Fuq il-pajjiżi li inti tagħmel it-travel ban ma noqogħdux biss fuq dak li qegħdin naraw fuq il-każijiet. Għaliex inti għandek ċertu postijiet li n-nies jitraveljaw iktar, pereżempju Brussels. Ovvja li qabel ma għalqet il-Commission kien hemm iktar nies li qegħdin jitraveljaw allura tistenna li jkun hemm iktar każijiet. Però aħna nħarsu wkoll lejn is-sitwazzjoni u l-prevalenza tan numru ta' każijiet fejn propju hemm numru ta' każijiet li huwa qawwija. U l-pariri li qegħdin nagħtu l-Gvern min-naħa tagħna bħala saħħa pubblika huma bbażati fuq evidenza li qegħdin naraw u anki tara ċirkostanzi ta' x'jkun l-aħjar għall-pajjiż meta tħares lejn is-saħħa tal-pajjiż u overall kollu. L-aħħar domanda jekk jogħġbok. Minkejja ovvjament li hemm il-kwarantina mandatorja jekk tidħol minn dan il-pajjiż xorta waħda tkun qed tiddaħħal il-COVID-19 miegħek jekk tkun ovvjament sintomatiku. Taħseb illi forsi we need to up the game a notch mill-lat ta' screening fl-aeroport meta wieħed jara illi kien hemm każ illi kien hemm persuna illi daħlet bis-sintomi u mbagħad spiċċat marret ix-xogħol satejn din għaddiet mill-aeroport? Mela, infakkarkom naqra dejjem konna qed nenfasizzaw li inti meta għamilna l-airport screening tajjeb u l-screening fil-portijiet, dak jista' jaqbad biss dawk in-nies li għandhom id-deni dak il-ħin. Mhijiex xi ħaġa li aħna ħanejdu żgur dan il-persuna m'għandux virus. M'hemm l-ebda mezz li inti tkun tista' tiċċekkja. Għandna mezzi biex inti pereżempju tista' tagħmel swab waqt li persuna m'għandux sintomi għaliex jekk m'għandekx viral load fil-grismain li t-test jista' jaqbdu xorta minn tista' taqbdu. Jiġifieri aħna qegħdin noqogħdu fuq mezzi u miżuri kollha li għandna biex meta taqgħadhom kollha flimkien huwa l-mezz tal-kontroll li inti fis-saħħa pubblika. Ġifieri semmejna l-screening fl-aeroport. Semmejna l-nies jinformawna jekk għandhom sintomi. Qegħdin nagħmlu l-ewwel bdejna bil-kwarantina li hija ma kienx mandatorja, għamilna mbagħad il-kwarantina mandatorja. Waqqafna l-flights minn fejn hemm ħafna numru ta' każijiet. U issa wkoll qegħdin nieħdu dawk il-miżuri biex anke avolja m'għandniex evidenza bħalissa li hemm local transmission, xorta aħna ħadna l-miżuri qabel ma propju nafu li jista' jkun hemm dawn il-local transmission. Dawk il-miżuri li propju kien qegħdin insemmu matul il-jiem li għaddew li inti aħna naqqasna il-mass gatherings tajjeb li aħna waqqafna issa l-iskejjel biex ma jkunx hemm kongregazzjoni ta' tfal li mbagħad jistgħu jkunu man-nannit tagħhom li huma anzjani li huma iktar vulnerabbli. Ukoll bil mal-Knisja twaqfu l-quddies li hija post ieħor fejn ikun hemm ħafna nies li huma vulnerabbli. Ġifri aħna qegħdin inkunu pass qabel dak li aħna qegħdin nistennew li propju ħajkun qiegħed jiġri.